Paolo Boffa, l-ewwel Prim Ministru Laburista, twieled bħallum 130 sena. It-tabib tax-Xelin, kif kien magħruf ma' diversi nies, twieled fit-30 ta' Ġunju tal-1890. One News tkellem man-nepoti ta' Paolo Boffa, Fader Mario Zerafa, li laqana fil-kunvent u rrakkuntalna l-esperjenzi tiegħu ma' Zio Boffa. Għalilna kif it-tabib twajjeb uża l-karriera politika u dik medika biex jgħin lill-fqajrin. Kien tabib u il-politika li kienet sempliċiment espressjoni tal-missjoni tiegħu li ħass li kellu jagħmel fost il-fqar. Taf kien fetaħ il-klinika tiegħu kellu jumejn fil-ġimgħa b'xejn għall-fqar, u kienu jgħidulu t-tabib tax-Xelin il għaliex ma kienx jgħidilhom flus. Kien nidem eċċezzjonali f'dan il-mod, fl-onestà li kellu. Paolo Boffa spiċċa jmexxi l-Partit Laburista fl-1929. Kien żmien meta l-Partit tal-Ħaddiema kien għodu sparixxa, iżda bil-viżjoni tat-tabib mill-Birgu, il-partit għadda minn żmien diffiċli tal-gwerra u sar partit b'saħħtu. In-nepoti tal-eks Prim Ministru irrakkonta magħna kif meta kien żgħir kien dejjem jisma' lil Zjuh jitkellem fuq drittijiet u kisbiet li llum qajla naħsbu kemm kien hemm min dritt jistinka lihom. Niftakru dejjem mindu kon żgħir jitkellem fuq il-vot tan-nisa, dak iż-żmien kienet ħaġa ta' barra minn hawn. Kien akkanit ħafna l-Malti, dejjem kien jirrakkonta li meta kien irid jitkellem bil-Malti tifgħu s-siġġijiet. Fl-1947 Boffa rebaħ l-elezzjoni ġenerali b'maġġoranza ta' kważi 60%. Boffa wellet is-servizzi soċjali, iżda sentej biss wara li sar Prim Ministru kien hemm dik magħrufa bħala l-split fil-Partit tal-Ħaddiema. Nepotih għalinna x'kienet l-ewwel ħaġa li jagħmel wara li rreżenja minn Prim Ministru. Interessanti ħafna l-ġurnata li rreżenja minn Prim Ministru reġa' mar jeżamina l-emigranti li kienu sejrin lejn l-Awstralja. Fader Mario Zerafa għal kif waqt it-tieni gwerra dinjija jiftakar li Zjuh kellu rwol importanti fil-gwerra fejn anke spiċċa l-isptar sabiex jgħin lil ħaddieħor. Fi żmien il-gwerra aħna konna flimkien fid-dar fl-istess dar iż-Żurrieq u kien District Commissioner tal-Kottoniera li kienet l-iktar post bombardjat. U niftakar kif idoq er-rejt kien jitlaq jiġi lejn l-isla, naf kemm il-darba telab mimli trab, darba għalilna tħanna taħt mejda, kellu anki operazzjoni għalawlu biċċa mill-alma ta' moħħu. In-neput ta' Boffa qal kif Paolo Boffa kien maħbub minn kulħadd u kien jgħin lil kulħadd mingħajr ma jqis xi ħolura. Kien karattru li bil-fost tħobbu ma naqqat ma smajt il-ħadd jikkundannah fuq il-karattru, difatti anki l-edewa tiegħu kien jikkundannah illi kien too good, kien uman iżejjed. Paolo Boffa, it-tabib tax-Xelin, raġel twajjeb u ġust, qatt minsi għal dak il-ġid li jagħmel favur il-ħaddiem Malti. Dan il-kliem għadu jagħti xhieda fuq qabru. Islim Paolo Boffa. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.